Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9:15 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri tenna li s-sena li għaddiet il-popolazzjoni f'Malta brabta mal-permessi ta' residenza ta' barranin mill-Unjoni Ewropea u pajjiżi terzi stabilizzat. Waqt li wieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Beppe Fenekadami fis-seduta ta' tnejn, il-Ministru Camilleri qal li dan jirrifletti l-politika li qed jadotta l-Gvern, inkluż bir-riforma tat-temping agencies u deċiżjonijiet oħrajn marbutin mal-food couriers u tal-wayplates fost oħrajn. Dan hekk kif kien hemm rata ogħla ta' retention u tiġdid ta' permessi ta' residenza flimkien ma' inqas applikazzjonijiet ġodda ta' barranin biex intlaħaq anke wieħed mill-għanijiet tal-Malta Labour Migration Policy li għadha kemm tnediet għall-konsultazzjoni. Għallim qabel ma' ċifri tal-31 ta' Diċembru tal-2023 jirriżulta li żieda netta ta' permessi ta' residenza validi mill-Aġenzija Identità għal persuni ġejjin minn pajjiżi terzi fl-2024 kienet ta' 668. Ma dawn kien hemm żieda ta' ftit aktar minn 4,000 permess ta' residenza wara proċess minn Residenza Malta u l-programmi tagħha li ġeneraw aktar minn 132 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Fir-rigward ta' persuni ġej minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, is-sena l-oħra nħarġu total ta' 5,811 il-dokument ġdid ta' residenza, skadew jew ġew revokati 6,662 permess u ġġeddu 4,310. Hawn il-Ministru speċifika li ċittadini tal-Unjoni Ewropea u pajjiżi taż-żona ekonomika Ewropea m'għandhom bżonn permess ta' residenza biex jgħixu fostna, iżda jinħarġilhom ċertifikat ta' reġistrazzjoni forma ta' dokument ta' residenza.